Charlon Buġejja ta' 28 sena mill-Gargur ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li tressa il-qorti akkużat li fil-pussess tiegħu kellu id-droga kokaina u fuq akkużi ta' ħasil ta' flus. Wara ġranet ta' sorveljanza 2 wara nofsinhar, il-pulizija wettqu rejd frazzett fil-Gargur. Bil-pulizija sabet sustanza suspettata droga kokaina kif ukoll madwar 45,000 euro fi flus kontanti. Apparti l-akkużat ġew arrestati żewġ tirġiel oħra ta' 31 sena u l-ieħor ta' 53 sena. Buġejja nħeles mill-arrest fuq depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. Isaac Egigumi ta' 36 sena mill-Ghana, residenti ħal-Qormi, ingħata sentenza ta' sentej ħabs sospiżi l-4 snin wara li ammetta li weġġa' lil raġel ieħor mill-Ghana f'argument. Il-każ ġara 2 filgħaxija f'ħal-Qormi meta nqal argument f'dar. Ir-raġel ta' 45 sena mill-Ghana weġġa' serjament u sofra ġrieħi gravi wara li qala daqqiet boġġet bil-ponta u li jaqta'. L-Ispettur Roderick Aġus qal lill-Maġistrat Victor Axaq li l-vittma mar flassa ta' ħal-Qormi mimlidem u talab għall-assistenza tal-Pulizija. Raġel weħelt minn xhur ħabs wara li ammetta li seraq minn numru ta' ħwienet f'San Pawl il-Baħar matul dan ix-xahar. Ir-raġel li hemm divjat fuq ismu nstab li fil-pussess tiegħu kellu droga kannabis u ġġornat ħallas 50 euro u tpoġġa fuq ordni ta' trattament għal 3 snin. Raġel ta' 23 sena miż-Żebbuġ Għawdex ġie arrestat mill-pulizija wara li nqabad bidroga. Fi stqarrija l-pulizija qalet li r-raġel ġie arrestat wara jiem ta' investigazzjonijiet u l-pulizija osservat ir-raġel jinżel Malta wara ftit sigħat jerġa' jaqbad il-vapur lura lejn Għawdex. Hekk kif niżel mill-vapur il-pulizija waqfuh saret tfittxija u nstab li fil-pussess tiegħu kien hemm sustanza suspettata droga sintetika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.